sa għadek ġejt elett f'direzzjoni każwali. Issa tkun fl-Unjoni Ewropea, fil-Parlament Ewropew. L-huma aktar oqsma taħdem fihom u fejn taħseb li għandha tkun aktar il-ħidma ta' pajjiżna f'dan rigward. Huwa ta' onur u privileġġ li l-poplu Malti Wawċi għażel lili biex nirrappreżentaħ fil-Parlament Ewropew. Nixtieq nirringrazzja ovvjament lil dawk kollha li votaw, nirringrazzja lill-kandidati kollha li kellna bħala partit għaliex bil-ħidma tagħna kollha flimkien nirnexxinna nġibu l-aqwa riżultat elettorali illi kwalunkwa partit għad ġab. Nirringrazzja wkoll il-Mirjam Dalli, ħadmet ħafna u ovvjament issa ħajkun fidejja biex inkompli nibni fuq dak it-tajjeb kollu illi għamlet Mirjam. L-iktar oqsma li ħankun qiegħed nifoka fuqhom huma l-ambjent u allura il-mod ta' kif qegħdin inbidlu l-mentalità f'pajjiżna favur ambjent aħjar, arja aktar nadifa u tibdil fil-klima li huma importanti ħafna. Id-drittijiet ċivili u drittijiet tal-bniedem kienu żewġ oqsma li dejjem ħdimt fuqhom u li ħankompli naħdem fuqhom fi żmien illi ġej, kif ukoll bl-ebda dubju il-pajjiżna. Isem Malta illi jkompli jitla l-fuq, isem pajjiżna li nittama li l-MPs kollha is-sitta li aħna naħdmu niġbdu ħabel wieħed sabiex naraw illi isem pajjiżna dejjem jimxi l-qudiem.